Aħna preparati għaliex irridu lil dan il-poplu natuh parlament li jaħdem, natuh parlament li jkun viċin in-nies, li natuh parlament li jiddiskuti biex jagħmel l-aħjar liġijiet. Mhux ta' parsi niddiskutu kif irid u jagħmel dejjem il-Gvern Laburista biex tgħaddi dejjem tiegħu mingħajr ma jtejjeb il-liġijiet. Se nibqgħu allura viġilanti, aħna preparati, aħna allura ninsabu ikkargati biex il-ħidma parlamentari tagħna tkun effettiva għal ġid tal-poplu Malti wawċi kollu. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu kien intervistat waqt il-programm Analiżi fejn tkellem dwar diversi temi li bħalissa jolqtu direttament lil poplu Malti wawċi. Fosthom il-liġi li jrid ibiddel Robert Abela li titratta l-irwol tal-Kummissarju għall-Standards, l-isfida tal-mediċini out of stock u l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Meta tkellem fuq l-irwol tal-Kummissarju għall-Standards, Bernard Grech tkellem dwar l-importanza ta' dan l-irwol li ili jiskrutinja direttament lill-Prim Ministru, Ministri u Segretarji Parlamentari sabiex jimxu skont l-etika. Ħanibqgħu allura naħdmu u ħanibqgħu nispjegaw u ħanibqgħu nuru l-poplu li l-liġi li rrid jagħmel Robert Abela u ħajjider li tkun l-ewwel liġi li ħajressaq minn għada fil-Parlament li hija liġi antidemokratika li permezz tagħha se jerġa' jieħu l-poter minn idejn il-Parlament biex ikun il-poter fidejh, biex hu bħala Prim Ministru jiddeċiedi waħdu. Aħna din il-liġi se nkunu qegħdin nopponuha bil-qawwa kollha u qed nieħu gost illi l-medja qiegħda tifhem li dan huwa perikolus, li din hija arroganza perikoluża tal-Prim Ministru. Bernard Grech insista li l-persuna li se tokkupa dan l-irwol għandu jkollha l-fiduċja taż-żewġ naħat u dan qed isir permezz ta' liġi li hi kif inhi qed tara li jekk ma jkunx hemm qbil bejn iż-żewġ naħat isir dialogu u jiġi appuntat biż-żewġ terzi tal-Kamra. Aħna nibqgħu fiduċjużi li naslu permezz tal-konsultazzjoni nittama li Robert Abela jifhem li f'dan il-moment